F'attività politika mtella mill-Forum Żgħażagħ Laburisti, il-Prim Ministru Joseph Muscat għamel referenza għall-investimenti kbar li pajjiżna ra fi żmien 4 ġimgħat. Investimenti li se jħallu impatt dirett fuq il-familji u fuq kollox iż-żgħażagħ li l-preżenza tagħhom iddominat f'din l-attività. L-Orobindo, 6 miljuni u 60 ħaddiem ġdid. L-Intercontinental 32 miljun u 350 ħaddiem ġdid. L-Isptar ta' Smart City 100 miljun u 500 impjieg ġdid. Il-Metropolis 120 miljun u 400 impjieg ġdid. Il-qasam tas-saħħa fejn investu mal-privat 200 miljun u noħolqu 1200 post tax-xogħol ġdid. Kollox 460 miljun u noħolqu 2500 post tax-xogħol ġdid ġewwa pajjiżna. Il-Prim Ministru stqar li din il-ħidma kollha hija xhieda ċara li l-qalba ta' dan il-moviment hija dik żagħżugħa. U biex iż-żgħażagħ jibqgħu jiggwadanjaw minn dawn ir-riżultati pożittivi, il-Prim Ministru stqar li l-investimenti mħabbra sa issa mhux se jifqu wara l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. U jekk hawn min jaħseb illi l-aħbarijiet isbieħ għal pajjiżna u għall-ekonomija tagħna ħajjifqu wara nhar is-sibt żbaljat għax iva ħbib tiegħi anke f'dal qasam tal-investiment u tax-xogħol il-kbir għadu ġej. Ma naqsitx ir-referenza l-ammont kbir ta' żgħażagħ li qed jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Dan fil-preżenza ta' 58 kandidat żagħżugħ li bħeġġa jridu jagħtu semhom lejn il-komunitajiet tagħhom. Hawn il-Prim Ministru saħaq fuq il-fiduċja li l-moviment għandu fiż-żgħażagħ, fiduċja li ssarfet fid-dritt tal-vot 16. Għalhekk, Joseph Muscat reġa' appella liż-żgħażagħ biex isemmaw leħinhom u jeżerċitaw dan id-dritt li nhar is-sibt se jikteb l-istorja. Din hija kwistjoni fejn għataw min f'dan il-pajjiż ma jemmix li żgħażagħ huma interessati. U jien irrid li nkunu flimkien li nagħtu dak is-sinjal li żgħażagħ ta' 16 sena u 17 sena lesti li jieħdu dan id-dritt u lesti li jiktbu l-istorja flimkien magħna.